Huwa evidenti li dak li ħareġ fis-Sunday Times li żvelat kif Awwissu tal-2019 il-Kabinett approva li ta' Steward se jitħallsu 100 miljun minn fuq flus il-poplu anke f'każ li jaqa' deal tal-isptarijiet qed iġiegħel lill-membri tal-Kabinett iħossuhom skomdi jwieġbu d-domandi tal-ġurnalisti. Konferma ta' dan l-attitudni tal-Ministru Ġulja Farrugia Portelli li mistoqsija dwar dak li issa sar pubbliku grazzi għal media indipendenti deret viżibilment skomda l-aħħar milli tikkundanna l-approvazzjoni li l-Kabinett tal il-Konrad Mizzi għal dan id-deal fi żmien meta l-istess Farrugia Portelli kienet segretarju parlamentari. Minflok inħbiet wara inkjesta maġisterjali li ilha għaddejja l-aktar minn sentejn. Għalfej approvajtu id-deal ta' 100 miljun euro f'Awwissu tal-2019? Dan il-każ kif taf huwa suġġett tal-inkjesta u nħalli l-inkjesta titkellem għalija u tagħmel l-istħarriġ li għandha bżonn. L-eks Ministru Laburista Konrad Mizzi kien akkużat li firma dan il-ftehim fl-2019 minn wara dar il-Ministri sħabu. Ista skont is-Sunday Times il-minuti tal-Kabinett indikaw li Mizzi ta' deskrizzjoni verbali li sħabu u wara talab l-approvazzjoni għad-dil ta' 100 miljun euro. Approvazzjoni li natat l wara l-istess laqa tal-Kabinett bil-ftehim kien iffirmat fl-istess ġurnata wara din il-laqa. Dak iż-żmien dak li llum u l-Prim Ministru Robert Tabela kien konsulent tal-predeċessur tiegħu fil-Kabinett u għalhekk kien jattendi għall-laqat. Madankollu ftit tal-ġimgħat ilu u kien prova jagħti x'jifhem li sar jaf bid-deal tal-100 miljun wara li kien iffirmat. Il-ftehim li għamel Konrad Mizzi għamlu minn wara l-Gvern, minn wara dar il-Gvern. Għalli ma ftehim. Il-ftehim ma' Steward jekk jaqa' l-kontratt, jekk jaqa' xi raġuni jaqa' l-kontratt, il-Gvern irtaħallashom 100 miljun. Jiena l-ewwel darba li sirt naf dak il-ftehim kien wara li ġie firmat. Dan minkejja li bl-istorja żvelata fil-medja indipendenti issa magħruf li l-verità hija xort oħra.